Il-cabin crew tal-Air Malta qablu mal-ftehim li sar bejn it-tmexxija tal-Air Malta u l-Union tal-Cabin Crew. Dan il-qbil joħroġ mir-riżultat ta' votazzjoni ta' 6 sigħat b'64% tal-membri jaqblu mal-kundizzjonijiet il-ġodda wara ġimgħat sħaħ ta' inċertezza. Għalissa ħadd mhu se jitlef xogħlu ġala darba kulħadd ibaxxi rasu għar-rieda tal-Air Malta. L-eżitu finali fisser ukoll li l-membri tal-ekwipaġġ kellhom joqogħdu għal numru ta' miżuri fejn uħud ser ikunu qed jitilfu aktar minn €2,000 fix-xahar. Numru ta' ħaddiema li għal snin twal ilhom jagħtu servizz il-kumpanija se jinżlu minn paga ta' €33,000 fis-sena għal ħlas ta' €14,000 fis-sena u jkunu qed jitħallsu apparti tal-vjaġġi li l-qudiem ser ikunu qed jaħdmu. Fi kliem sempliċi, il-paga se tonqos b'aktar minn nofs. Fl-aħħar jiem kienu żvelati ittri mibgħuta mill-Union tal-Cabin Crew il-UCC lill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru nkarigat mill-Air Malta Silvio Xkembri biex isiru laqgħat. Iżda l-Gvern dejjem baqa' jaħrab milli jiltaqa' ma' dawn il-ħaddiema. Forsi uħud mill-ħaddiema illum mhux se jarawni sabiħ. U mhux se ninżel tajjeb magħhom. L-interess tiegħi jmur lil hinn mill-benefiċċju li jgawdi ħaddiem jew ieħor. Jirriżulta li l-ebda ftehim għadu ma ntlaħaq bejn il-Linja Nazzjonali tal-Ajru u l-bdoti tagħha li qed ikunu rappreżentati mill-Alpa, il-Union li tirrappreżenta l-maġġoranza tal-bdoti tal-Air Malta. Intant ħaddiema oħra tal-Air Malta li tkellmu ma' Net News fosthom inġiniera u ħaddiema tekniċi wkoll se jkunu affettwati bil-kbir bil-bidliet li se jagħmlu min-naħa tal-management lil dawn se jnaqsulhom mal-€180 fix-xahar.